Stħarriġ mill-Istitut tal-Istudji Turistiċi juri li l-kors bażiku tal-Malti fit-turiżmu bħala parti mill-akkreditazzjoni tal-Skills Pass għandu waħda mill-inqas rati ta' studenti li ma jgħaddux minnu. L-istħarriġ juri li 29% tal-kandidati huma minn Nepal, 25% mill-Indja u persentaġġi iżgħar minn pajjiżi oħrajn li jinkludu l-Kolombja, il-Filippini u l-Pakistan. It-total ta' ċertifikati sħaħ tal-Skills Pass li nataw sissa huwa ta' 1233. Il-kap eżekuttiv tal-ITS Pierre Fenech spjega li ħaddiema barranin minn pajjiżi terzi ma jistgħux jaħdmu f'Malta fis-settur tat-turiżmu jew tal-ospitalità jekk ma jkollhomx l-Skills Pass. Huwa tkellem dwar ir-reazzjoni tal-istudenti kollha minn pajjiżi terzi għal kors tal-Malti. Feedback huwa tajjeb, ġifieri aħna konna sorpriżi pereżempju kif il-Maltese Tourism Products li huwa bażikament jinvolvi ħafna informazzjoni dwar Malta, da l-iktar li qed jintlaqa' tajjeb. Bħala parti mill-ewwel fażi tal-akkreditazzjoni tal-Skills Pass, l-istudenti jridu jgħaddu minn 5 testijiet li jinkludu l-kors u l-eżami għal Malti bażiku fit-turiżmu. L-iktar test li ma jgħaddux minnu l-istudenti u dak ta' luggage porter u l-inqas dak ta' cleaning attendant. Fit-tieni fażi, l-istudenti irid jgħaddi minn eżami ta' verifikazzjoni fejn ikollu intervista wiċċ imwiċċ mal-eżaminatur biex jivverifika r-riżultati tal-ewwel fażi. L-iktar test li ma jgħaddux minnu l-istudenti fit-tieni fażi huwa dak ta' line chef u l-iktar li jgħaddu huwa dak ta' receptionist. Bħalissa l-istudenti li bbukjaw għat-tieni fażi huma 452. Minn dawk li għadu għall-eżamijiet nofshom m'għaddewx. Is-Sur Fenech spjega li n-numru ta' kandidati li ma jaħdmux f'Malta huwa ta' 43%, filwaqt li dawk li ilhom jaħdmu Malta għal iktar minn sena huma 44%. Spjega kif mill-implementazzjoni tal-liġi f'Mejju ta' din is-sena s'issa in-numri żdiedu. L-increases huma substantial, ġifieri aħna konfidenti li by the end of 2025 nilħu l-figuri li għandna bżonn biex dak kulħadd li ġifieri qed jaħdem fis-settur tagħna ikun għadda minn dan il-proċess. Ġiet implementata wkoll sistema ta' proctoring fejn jinġibdu ritratti f'ħinijiet differenti li mbagħad jiġu ċċekkjati. Instab li 6% tal-kandidati ġew sospiżi minħabba li ma mxewx mat-termini u l-kundizzjonijiet tal-eżami. Intqal li l-livell ta' Ingliż li qed jitalmu l-istudenti huwa ta' A2, simili għal dak fl-ewwel u t-tieni sena tas-sekondarja.